Ir-rappreżentant tal-Partit Nazzjonalista fuq il-Bord tal-Awtorità tax-Xandir u llum President tal-Kamra tal-Avukati Peter Fenech sostna li ma jafx bl-attakk tal-Aqda Repubblika fuq il-Maġistrat Nadine Santlija. Fenech sostna dan hekk kif kienet iwieġeb għal mistoqsijiet ta' One News b'reazzjoni għall-attakk tar-Repubblika fuq membru tal-Korp tal-Ġudikatura. Ma rajt xejn, ma nafx xejn. Fenech sostna dan minkejja li l-aħbarijiet kollha tal-ħamis kienu ddominati mill-fatt li l-Maġistrat Santlija ordnat li l-President Onorarju tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina ikun suġġett għall-investigazzjoni wara leaks minn inkjesta maġisterjali. Ordni li waslet biex ta' Repubblika jagħmlu konferenza quddiem id-depo tal-Pulizija fejn infexxet bl-attakk tagħha fil-konfront tal-istess maġistrat. Iżda dwar dan Fenech li kien ukoll il-President tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista fi żmien li Adrian Delia tneħħa minn kap baqa' jsostni li ma jafx b'dan l-attakk. Ġifieri minn naħa tiegħek m'għandekx kummenti x'tgħaddi laqqas wara li. Laqas naf biha. Fenech tenna wkoll li mhux esklus li l-Kamra tal-Avukati tieħu pożizzjoni dwar dan il-każ.